Heritage Malta u Project Green indaħlu fi ftehim importanti biex ġeddu l-ispazji ħodor estensivi ta' madwar Villa Portelli fil-Karkara. Fil-fatt ġie formalizzat Memorandum of Understanding Villa Portelli stess fejn dan il-ftehim qed jimmarka pass importanti fl-isforz ta' konservazzjoni u restawr ta' din il-binja storika. Dan il-ftehim jagħti dettalji dwar kollaborazzjoni fuq konsulenza teknika, restawr tal-ambjent naturali u xogħlijiet ta' tisbieħ. Villa Portelli bħalissa għaddejja minn trasformazzjoni fi spazju maħsub għal użi li jkun aċċessibbli għad gawdija tal-pubbliku. Heritage Mall se tkun qed tissolverja l-protezzjoni u l-monitoraġġ tas-sit filwaqt li Project Green se tmexxi l-implementazzjoni tax-xogħlijiet ta' restawr tal-ispazji ħodor, inkluż it-tindif it-tneħħija ta' speċi invażivi u t-tisbieħ. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li din is-sħubija tirrifletti impenn komuni għall konservazzjoni tal-wirt kulturali għani ta' Malta. Dan il-ftehim huwa importanti immens għal Heritage Malta u għal patrimonju tagħna għaliex Heritage Malta waħedha ma tistax tilħaq il-missjoni tagħha illi tissalvagwardja kull patrimonju kulturali li għandna f'dan il-pajjiż. U għalhekk Project Green bl-esperti tagħhom fuq l-ambjent ser ikunu qed jgħinuna inwettqu din il-missjoni. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green Joseph Kuxkiri qal li Project Green jappoġġja bisħieħ il-proġett Villa Portelli u huwa impenjat li alloka kwalunkwe riżorsa meħtieġa me' Heritage Malta biex dan il-proġett ikun suċċess. Huwa proġett importanti ħafna, proġett li meta taraħ verament impressjona ruħek bil-kobor tiegħu bil-prestiġu li għandu u aħna kontenti ħafna li ħanaraw dan il-proġett iseħħ u jkompli jitgawda mill-pubbliku.